fil-kotba tal-Patt il-Qadim, kontrarju għal dak li xi għalliema jgħallmu, insibu wħud mill-isbaħ dikjarazzjonijiet dwar karattru benevolenti ta' Alla. Nixtieq nfakkarkom f'dik il-proklamazzjoni li Alla għamel dwaru nnifsu hekk kif għadda minn quddiem Mosè fuq il-Muntanja Sinaj. Tibdek. Adonai, Adonai, el-Rahum ve'Hannun. Il-mulej. Alla li jader u jħen. El-Hannun. Alla li jħen. Alla ħanin. Ġifiri li Alla jħares lejn il-miżerja li jinsab fiha l-bniedem, il-povri midinbin indenji, maksin, minħabba dnubietom u mhux biss jitħassarhom, mhux biss jadirhom, imma wkoll jitqanqal għal azzjoni biex jgħinhom. Speċjalment billi minflok jikkastigahom jaħfrilhom dnubietom. Fil-fatt, Asaf f'Salm 78 ipoġġiha b'mod mill-isbaħ fejn jgħid hekk. Iżda hu għal Alla billi kien kollu ħniena ħaffrilhom il-ħażen tagħhom u ma qeridhomx. Jiġifieri biex ngħidu hekk hija l-ħniena t'Alla li timmotivah jaħfrilna dnubietna u ma jagħtinix dak li ħaqna. Għax nafu li fil-waqt li l-ġustizzja tagħtik dak li ħaqek, il-ħniena ma tagħtikx dak li ħaqek. Ħbieb, fejn taħsbu li l-iktar tispikka ħniena t'Alla? Fejn taħsbu li l-iktar tidher b'mod ċar il-ħniena t'Alla u fejn ukoll jitbewsu l-ġustizzja u l-ħniena t'Alla? Fi Kristu Ġesu. U s-sagrifiċċju sostituzzjonarju tiegħu. Jiġifieri f'dak is-sagrifiċċju li hu ġarrab minn flokok, minn floki, minn flok li ħadtu jiena, ħadtu inti ħadu. Tinnutaw ukoll kif id-dnub u l-ħniena marbutin flimkien meta nitkellmu fuq il-ħniena ma nistgħux ma nitkellmux fuq id-dnub għaliex il-ħniena hemm bżonna l-aktar meta hemm id-dnub. Fejn m'hemmx id-dnub m'hemm bżonn ta' ebda ħniena. Allura mistoqsija tiegħi għal xi wħud minnha hija sibta l-ħniena t'Alla? Irċevejta ħniena t'Alla? Jekk għadek ma sibx ħniena imma għadek makus taħt it-toqol ta' dnub, anka forsi ta' dnubiet goffi, kun naf illi hemm aktar ħniena fi Kristu milli dnub fik. Ftakara dik. Kbir kemm hu kbir id-dnub fik, iktar hemm ħniena fi Kristu għalik. U llum ukoll Alla jiddikjara l-istess dikjarazzjoni li ddikjara dak iż-żmien quddiem Mosè. Il-mulej jgħidlek. Alla li jgħadrek u jaħfirlek dnubietek kollha. Allura nistiednek tilqa' il-ħniena t'Alla għalik personali llum. Indem kif smajna u emmen. Injora, irrifjuta jew disprezza l-ħniena t'Alla u minfloka jibqalek biss il-ġustizzja t'Alla. Jekk hawn minna li ovvjament naf li hawn minna irċevejna ħniena t'Alla u aħna dak li sejħinna l-Apostlu Pietru darba ma sibniex ħniena missa sibna ħniena, allura inti mistieden ukoll biex tipproklama dil-verità u tiċċelebra billi tieħu sehem ukoll minn din l-ikla tal-mulej. Amen.